F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar numru ta' miżuri biex titrażżan l-imxija, dawn se jeħtlu fis-seħħ mill-ġimgħa 5 ta' Marzu sal ħadd 11 ta' April u fost oħrajn jimponu li ristoranti, kiosks u snack bars jinfetħu biss għal skop ta' takeaway. Ristoranti u stabbilimenti fil-lukandi jistgħu jagħtu servizz għal nies residenti f'dawn il-postijiet. Il-Prim Ministru qal il-bars u l-każini se jibqgħu magħluqa u l-multa għal min jikser dawn ir-regolamenti se tirdoppja minn 3,000 euro għal 6,000 euro. F'Kastilja l-Prim Ministru semma li dawn il-miżuri bilanċjati għal ftit ġimgħat jistgħu jkunu b'sina n-negozji u għalhekk ħabbar li l-għajnuna tal-Gvern fil-ħlas tal-pagi, jiġifieri il-COVID Weight Supplement, se tkun estiża sa Ġunju li ġej. Is-sedien tar-ristoranti wkoll se jerġgħu jieħdu l-għajnuna sħiħa tal-COVID Weight Supplement. Nista' nħabbar illum li l-Gvern se jkun qiegħed jestendi l-Weight Supplement għan-negozji sa Ġunju li ġej. Se ngħinu wkoll b'inizjattiva lir-ristoranti li jixtiequ imorru online. Irrid ngħid li permezz ta' dan is-supplement tal-pagi u l-lif tal-kwarantina diġà tajna lin-negozji aktar minn 360 miljun euro. Dr. Abela semma wkoll il-projbizzjoni ta' attivitajiet tal-mass oħra ħlief tiġijiet u dawk reliġjużi. Għalli f'attivitajiet privati fid-djar se jkunu permessi biznis minn 4 households differenti u mhux aktar u minn jikser din id-direttiva hemm multa ta' 100 euro għal kull persuna. Il-miżura għal dawk li offru l-akkomodazzjoni u li tgħid li ma jaqbżux okkupanza daqskemm fil-ħussodod ħa tibqa' fis-seħħ. Dr. Abela ħabbar ukoll projbizzjoni fuq kont export għal dawk it-tfal ta' 16-il sena jew inqas, dawk li għandhom aktar minn 16-il sena jistgħu jipprattikaw dan skont il-protokolli tal-awtoritajiet tas-saħħa. Intant saru appelli għal teleworking fuq il-postijiet tax-xogħol dejjem fejn hu possibbli. Minnhar it-tnejn li ġej, se terġa' tiddaħħal fis-seħħ id-direttiva tas-Segretarju Permanenti Ewlieni biex kull fejn ix-xogħol jippermetti il-ħaddiema tal-Gvern u tal-entitajiet pubbliċi jaħdmu bit-telework. Fil-waqt li jsiru l-arranġamenti kollha biex is-servizzi pubbliċi jibqgħu jingħataw u ma jiġux impattati negattivament. Fl-istess ħin qed inħeġġeġ anke lis-settur privat biex fejn huwa possibbli jimxi mal-eżempju li qed jagħti l-Gvern u jagħti lok biex il-ħaddiema jaħdmu bit-telework. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li kull deċiżjoni ttieħdet b'maturità u b'sens komun u li dawn il-miżuri ttieħdu fuq pariri mill-awtoritajiet tas-saħħa. Saħaq li l-infurzar se jkun qed jiżdied fosthom il-Pulizija u l-Ispetturi tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, qal li se jkunu qed jiżdiedu r-riżorsi għal iżjed infurzar favur l-osservanza tal-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa. Intant fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Ferns spjega li minħabba żieda fin-numru ta' każijiet se jitwaffqu l-visti għall-persuni rikoverati fl-isptarijiet kif dawk li saret l-om il-grizma tal-morda jew qegħdin fil-periklu jitilfu ħajjithom. Żied jgħid li t-tnaqqis ta' restrizzjonijiet fid-djar tal-anzjani fejn hemm aktar minn 90% ta' residenti mlaqma kompletament se jiġi post bi ftit sakemm naraw in-numru ta' infezzjonijiet jonqsu.